Hemm aspett li huwa komunitarju ħafna fil-lingwa. Jiġifieri biex taħdem il-lingwa biex tiffunzjona, hemm bżonn taqbil fil-komunità. Jiġifieri mhux biss li nassoċja ħsejjes, nassoċja l-ħoss attus ma' dak l-annimal. Sewa, imma rridu naqblu bejnietna li dak il-ħoss attus ħajreferi għal dak l-annimal. Tantu hekk li jiġri huwa li jkollok komunitajiet u mbagħad li jkollhom il-kliem tagħhom. Li jinftiem biss f'dik il-komunità, ma li toħroġ minnha l-barra mill-komunità ma tifhimx. Jista' jkollok fejn fi l-anzjani li jkollhom kliem tagħhom u żgħażagħ ma jifhmux bil-maqlub. Iż-żgħażagħ jkollhom kliem tagħhom. Jew ġieli anke fi grupp żgħir. Pratikament kull familja jkollha l-kliem tagħha jekk noqogħdu naħsbu ftit. Kull familja jkun anke biex jissejħel xi ħadd pereżempju. Naħseb kollha kemm aħna jkollna l-isem tagħna u mbagħad ma nafx kemm il-varjazzjoni tiegħu skont ma min tkun, kif jgħidulha. Għax għamil laħar anka dik kuxek l-isem li nagħtu lilna nfusna, l-isem li tagħna xi ħadd. Sewa. Hija totalment fil-lingwista ngħidulha arbitrarja, ġifieri kombinazzjoni. M'hemm l-ebda raġuni li xi nisimni Michael tgħidli jien ma semmewni għal nannu jew semmewni għal xi qaddis jew hekk. Xorta ġifieri seta' kien jismek kwalunkwe isem ieħor. U l-istess ġifieri dis flok mejda seta' kien jisimha Siġġu. U di flok tazza se jisimha Kikra jew xi ħaġa oħra jew ċuċuċu. Se ngħidix ċuċuċu ħadd irreferi għal dal-oġġett. Ma li bħala bnedmin għarafna din il-ħila. Hemmhekk bdejna il-fakultà tal-lingwa tatna l-possibilità issa li nwaslu numru infinit ta' messaġġi. Jiġifieri, waqt li l-annimali nafu bihom sewwa, hemm ħafna annimali b'sistemi sofistikati ta' komunikazzjoni. Pereżempju, n-naħal jagħmlu żifna komplessa biex jispjegaw fejn hemm xi sors ta' ikel, sewwa fejn hemm u bil-coordinates, pratikament daw ituhom GPS, ituhom Google Maps, tmuru ssibu. Jew hemm xi ratest ta' klieb li saħansitra jiddeskrivu pereżempju jagħtu informazzjoni fuq xi tip ta' periklu li ġej, xi ħadd li ħajattakkom xi annimal ieħor, xi ħajjina jew xi bniedem, jew jekk il-bniedem m'għandux center jew lest. Ġifieri però huma limitati għal dawk it-tip ta' messaġġi. Huma limitati għal verità. Eżatt. Essenzjalment. Għal dak li qed jaraw. Għall-essenzjali biex tgħix u xekk, jiġifieri n-naħal biex jieklu, biex ikomplu dal-klieb biex ma jinqatlux. Ġifieri hemm sistemi, però il-bniedem li għandu huwa, milli nafu l-annimali, ħafna annimali jkollhom numru limitat ta' ħsejjes. Bħalma fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem għandu numru limitat ta' ħsejjes. F'ħafna lingwi għandek fejn jisu madwar 30 ħoss differenti. Forsi ftit iktar, forsi ftit inqas. Imma li jingħad pereżempju jingħad li l-ġurati għandhom madwar 6. U marbutin ma' dawk is-6 messaġġi. Ħafna drabi kollhom x'jaqsmu ma' territorju, ġlieda territorjali ħoj dik tiegħi, hemmhekk tirfislix, ma għandi aptit nitammar u kemm ħadd gost li ammart. Grazzi. U da tip ta' affarijiet ġifieri li huma importantissimi ġifieri aħna neħlew f'affarijiet oħra. Mod fundamentali għall-kreaturi bioloġiċi dawn huma l-iktar ħwejjeġ essenzjali. Però aħna morru l-len ovvjament minn dak u hemmhekk fej ma nafx kif taħsebha inti eżatt fil-femma tiegħi hemmhekk jimtu l-problemi imma hemmhekk jimtu wkoll ħafna soluzzjonijiet. All right. Iva. Le, għax imbagħad li ġara dan, jiġifieri l-bniedem ħoloq jisu sistema b'żewġ livelli. Għandek il-ħsejjes waħedhom li ma jfissru xejn, jiġifieri ma jfissru xejn. Ma mbagħad il-bniedem tagħlem li b'dawk l-ħsejjes jista' jkombinhom jaqgħadhom f'unitajiet ikbar, kliem, frażijiet, sentenzi u x'naf jiena. Allura huwa infinit, ġifieri jiena u inti nistgħu hekk niddeċiedu naqdu dawk il-ħsejjes flimkien nivvintaw kelma li qatt ma smajnija qabel u niddeċiedu li tfisser dil ħaġa partikolari. Fil-fatt issir ħafna kif kont tajt int fir-relazzjonijiet. Allora l-buba tiegħi. Hemmhekk kieku jnexxina ġifieri nistudjaw il-lingwaġġ tal-maħbubin, ġifieri lingwaġġ tal-wazza ġifieri hemmhekk inkredibbli affarijiet jiġru. Imma li kont se ngħidu mbagħad bis-saħħa ta' dil-għodda l-ġdida, ġifieri mhux biss jista' jwassal numru infinit ta' messaġġi, imma jista' mbagħad jgħaddi l-informazzjoni li jkun tgħallem lil ħadd ieħor lil ta' warajh.
Jiena tallimt li bin-nar ħan inħaraq, per esempio, u ngħaddih. U tant kun importanti li mbagħad nagħmlu f'qawl u x'hekk jew f'idjoma u x'naf jiena min jilab man-nar jinħaraq u nibqa' nirrepetih u nerġa' ngħidu tfal u dan. Ma mbagħad xorta tkun tiddaħħal fin-nar biex tipprova inti għax ma temminx il-gidba. Dik il-verżjoni tiegħek. Għax il-bniedem għandu proklività għall-avventura, naħseb imnalla spiex aħna għandna dik il-proklività. Naħseb aħna narfu li aħna għadna din il-kompetenza tal-gidba. Naħseb tarafa, kif spiegajti li inti l-bira, speċjalment ta' tfal tarafa, tipo jiġi tifel fuqek, inkiser il-fażun. U jifhem mal-ewwel, mad-donna ta' vera żgħira, li bil-kliemu jista' jara xi ħaġa li realment tseħħet. Però ħaj jiżraħilek f'moħħok bil-mod li jixtieq li inti tara li seħħet. U dik hija għodda b'saħħitha immens li għandha ħafna potenzjali differenti. Tfal żgħar jkun jafku qed inti ġifieri jafu differenzi bejn kissert il-vażun inkiser, il-vażun imkisser. Kisser. Il-vażun waqa', tibqa' sejrek, ġifieri u dil qed ngħid ġifieri il-gidba tas-sabiħ tagħha wkoll ġifieri ta' li aħna nistgħu b'daw il-ħsejjes għax mhumiex ħlief ħsejjes, ġifieri xi ħadd li ma jafx il-Malti u qed jisma'na bħalissa ħsejjes qed jismux hekk. Ħsejjes li mhumiex wis differenti minn taċ-ċimpanżì jew ta' xi annimal ieħor u hekk. Għax intu titkellem qed naraħħa. Le, m'għandix Għawek judgment free zone, jgħana uħed mill-iktar affarijiet cool tal-lingwistika għana għad mill-evoluzzjoni li nagħmlu hija. X'għana fuq lingwa nkunu mdorrijin, qisu fir-reliġjon, hemm id-dnub, hemm id-dieta dnub, dik tajba dik ħażina. Fil-lingwistika nagħmlu distinzjoni bejn dak ngħidulu preskrittivizmu sewwa ġifieri x'għandek tagħmel. U deskrittivizmu, aħna nagħmlu deskrivu. Ġifieri ma għodux ngħidu dik ħażina u da ma nitkellmux f'hekk. Il-preskrittivizmu ġili għawt li tajjeb biex ma niftimx ħażin. Imma li nagħmlu ġeneralment fil-lingwistika u niddeskrivu. Ngħidu maħna dil-kelma min qed juża, għaliex qed jużawha, x'qed jiġri. Ġifieri inti hemmhekk għandek mudell, analoġija, għandek pattern, ġifieri għandek mela naqla tispiċċa blajn għax niktibha, mela naqla tiġi naqlaħħa. Issa jekk għandek naqra ma tispiċċax blajn dik, tiġi naqra, imma bħal naqla tiġi naqraħħa allura, qed tifhem x'qed ngħid le? Kemm jien konfuż, bro. Mela, erġib, naqra, erġib. Mela nagħmlu hekk ara. Naqla tispiċċa blajn inti. Għax ma għandek lieħ taqlaħħa. Lieħ tispiċċa blajn, naqla tispiċċa blajn. Bl-apostrofu. Li simbolizza lajn. Mela minuta. Għaret, sekonda. Fake liftek. Dal-imbeċili. Fake liftek. Le, sekonda. Mela, bdejna minna xina najt. Tarrep mal-ħabsini. Le. Inti għat li. Sewa. Inti speċa innu tajt li innat. Naraħħa. Għajjima, għax inti bħal ħafna mal-din oħra tejdu? Najda b'mod li mux konformi ma din il-preskrizzjoni. Le, ġviri il-forma l-antika hija naqra, nipparkja, u xek dik imma l-forma ġdida hija nipparkjaħħa, naraħħa. Issa, u ħafna nies ikerkru fuq għadin. Din hija parti minn dik il-mistoqsija tal-bidu li ħalejnija mdendla ħafna ħin. L-evoluzzjoni tal-lingwa. Il-lingwa inkollu tinbidel. Mhux il-lingwa tinkollu tinbidel. Il-lingwa ma teżistix, il-lingwa fejn qiegħda. Il-lingwa ma l-kellima. Il-kellima inkollu jinbidlu. Din logħba tat-telefon inkollu għaddejja. Il-logħba perenni tat-telefon. U jinsmajtek tajt kelma, interpretaj, taħsib li tfisserek, u bdiltela t-tifsira, inkollu namlu hekk. U l-ħsejjes jinbidlu wkoll. Ġifieri l-akka aħna nikdbuha. L-akka saftit ta' sninilu mhux bot, kellha ħoss taħ. Tant li f'xirħula għadek tisma' nies jgħidulek anzjani iktar xkun, jgħidulek weġġajt daħri. Flok darja lek nikdbu hemmhekk. Jew id-deħeb u l-fidda, id-deb. Għadhom l-isnu jina fujħet, missiġiwi kien qatta xi żmien jgħix l-Awstralja, jgħidlek għaliħa, mhux għalija, għaliħa. X'ikun ħa jisu djalet miegħu dak iż-żmien, fossilizzat kważi u ġabu miegħu.
li ngħid huwa tlifnija. Ġifieri immaġina biex titlef ħossa taf xettejt inti. Ġifieri immaġina fejna fina għandek il-kelma baħar. U tgħid ħanaq ta' barra l-ħ. Tgħidlek ejja mmorru l-bar. Qed timmaġina ġifieri jew mill-bidu ta' kelma ta' barra ħoss. Issir bil-mod il-mod. U ssir għax ikun hemm mument aktar xkunu żgħażagħ li introduċu l-bidla anke fil-pronunzja. Ġieli għal raġuni ġieli le. Insomma, dejjem kien hemm raġuni forsi biex tħaffef il-pronunzja. Insomma, ma nintilfux dak. Ikun hemm mument ta' kompetizzjoni, ta' varjazzjoni bejn żewġ forom. Per eżempju, ħanaħdu lek fuq livell ieħor, l-ispalla, l-kelma spalla ġejja mill-Taljan sewa, jew mill-isqalli insomma, imma qabel ma kena l-influenza minn hemmhekk, ġifieri kellna kelma li għale, kienet kitf. Kitfejn? Għatana s-raċċi taħħa meta ngħidu flokkim kittef. Xieġi gżajr mill-ispallejs. Għasanna l-er speċi hemmhekk. Ma tlifnija, intilfet. Ma ġara xejn, ġifieri dik il-lingwa kollu tinbidel. Fil-verità ħafna partijiet tal-ġisem bħalissa dejjem inbidla għal terminu bl-Ingliż. Ġifieri il-hips, il-qaddejn saru l-hips, jew il-ġembejn, l-eyebrows, per esempio jgħidulek kemm nagħmel l-eyebrows hux. Kienu l-ħuġbejn, mbagħad kienu s-suf tal-għajnejn, nafu. Min jitfixklhom mal-ħaddejn. Tinbidel, x'għandek dal-proċess għaddej. Fil-Malti, naf li mhux qed iwieġeb bħalissa mistoqsija, ma nafx nistax nagħmel hekk, nista'. Tistgħmel li tid, bro. Hawnhekk m'hawnx dixxiplina. Ħelsina hekk. Il-Malti, meta nqabblu mal-lingwi l-oħrajn, x'qed jiġri. Huwa ngħidulu one of the high borrowers. Ġifieri wieħed mill-iktar lingwi li jisselfu mat-top 10 tipo tad-dinja tal-klassifika. Jgħet hemm mal-Ingliż. Tant nisselfu fil-Malti li pratikament bdilna hemm ċertu oqsma tal-lingwa. Mela hemm oqsma li huma miftuħin għall-bidla. Pereżempju il-kliem biex tajt skużani, biex tajt grazzi, biex tajt jekk jogħġbok, dak il-kliem jinbidel ħafna, pereżempju. Imma mbagħad hemm kliem ieħor li diffiċli li jinbidel, pereżempju il-kliem tal-familja. Il-kinship terms, sewa, tan-nies li jiġu minnek. Fil-Malti, għacċatna pratikament il-klim kollu li kenna, il-klim nattiv, li uritna mill-arbi. Iġveri taqta barra, oħt, hu u aħwa, u ħajek trid forsi ħatni u silfi, ħaten u silf, li ħadd ma jafeża ċifisru minn kulħadd jinterpretom differenti. Jek taqta barra dawk, il-klim kollu ibda minn missier, taf xettajt inti biex tibdel il-kelma l-missier. Missier ġifiri mio sire, tajt ġifiri, sewa mill-isqalli, kuġin, ziju, nannu, il-kelma familja, ġenituri li s-set issir parents u xek. Għax il-bidla ħin kollha d-dejja. Amma ħna nħobbu niġġudikaw għal-bidla. U nifhem tal-argument, ġifiri, kultant nagħmlu jiena, ġifiri, ma l-istudenti tiegħi, pereżempju, li tużax dik uża l-oħra, ġifiri, kultant ikonna bżonnu il-preskrittivizmu, ma jiena hekk qed nagħmel argument differenti. Fejn għandek bżonn il-preskrittivizmu? Kull ħaġa li tgħid ħadd intuża kontrik, mhux tista' tintuża kontrik. Ġenwinament, nixtieq nifhem fejn huwa utli. Anke jien nispiċċa ħafna fil-mira ta' dan nies, allura nixtieq nifhem fejn. Ħanajlek għax pereżempju jekk ikollok fejn fina l-aħbarijiet. U jina, ħafna nies pereżempju ma jgħidu ħamur l-airport, le? Ħamur l-airport hekk ngħidu le. Ħamur mitjar. Ħamur l-airport u fejn l-airport Norway pereżempju, imma jekk tisma' l-ruta Majra fl-aħbarijiet tgħidlek jiena f'ġaradi fl-airport, kulħadd ħajoqmos. U flok in-Norveġi tgħid Norway, kulħadd ħajoqmos. Ġifieri hemm ċertu kuntesti jew jien nafx ħadd jagħmel diskors politiku jew. Hemm ċertu kuntesti li fihom kważi nippretendu li tintuża forma partikolari, forma standard. Mela, tlaqna?